Il-Caritas għaddejja b'ħidma biex nisa vittmi tad-droga ikunu allokati f'post aħjar. Dan bil-ħsieb li minn dar żgħira f'Birkirkara fejn jinsabu bħalissa imorru fix-shelter li l-Caritas għandha f'San Blas f'Haz-Zebbug. Biex dan il-pjan ikun sostnut, il-President tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Muscat, ippreżentat donazzjoni lill-Caritas. Donazzjoni li nġabret minn irkant li sar fuq id-ddisinji tal-kartolini tal-Milied tal-Prim Ministru li saru minn vittmi tad-droga stess. Il-ħidma fuq ix-shelter il-ġdid se tibda mill-ġimgħa d-dieħla u l-perit Karla Bejjer spjega kif din hija mfassla fuq ix-xewqat tar-residenti. Iltqajna mal-residenti fid-dar li qed jgħixu fiha bħalissa u staqsejnihom li kieku jkollkom tmorru x'imkien ieħor, kif tkunu tixtiequh, xi spazju tkunu tixtiequ. Tkunu tridu spazju ta' meditazzjoni, pereżempju, tkunu tixtiequ li jkollkom kamra tfal tagħkom, kamra likom u dal affarijiet. Kuluri wkoll, il-volumi u l-spazji. U wara li ħadna il-feedback tagħhom, provajna nimplementaw dawn l-affarijiet ġew il-proposta tagħna. Ix-shelter għan-nisa se jkun allokat ftit l-isfel mix-shelter tal-irġiel, f'post imdawwar bin-natura li joffri l-aħjar ambjent biex vittmi tad-droga jirriflettu fit-tranquillità fuq ħajjithom. Id-direttur tal-Caritas Leonid McKay spjega kif il-proċess ta' rilokazzjoni għaddej ġmielu, tant li diġà tlestiet l-ewwel fażi li jista' tilqa' residenti irġiel f'ambjent aħjar. Il-President ta' Marigold, is-Sinjura Muscat, faħret il-ħidma tal-Caritas. Stqarret li biex proġetti ta' dawn it-tip jirnexxu hemm bżonn li iktar persuni joffru s-servizzi tagħhom b'mod volontarju. Għalhekk Muscat appellat biex iktar nies iqarbu lejn il-kultura tal-volontarjat biex jagħmlu differenza fil-ħajja ta' bosta.